L-ewwel fażi tal-proġett fil-Pjazza tal-Mosta se tkun qed titlesta fit-tmiem din is-sena. Dan sostnih is-Sindku tal-Mosta l-Perit Chris Grech hekk kif kien mistieden fil-programm Pjazza biex jiddiskuti l-aħħar żviluppi brabta ma' dan il-proġett. Il-proġett ħajkun lest kif imwiet sal-aħħar ta' din is-sena issa. Fir-Miliet. ħajibqa' xi xogħlijiet li jsiru wara li huma xogħlijiet ta' dwal, il-landscaping ħajkun lest, hemm xi xogħol ta' sigurtà ta' bollards li dawn l-affarijiet kollha jikkumplementaw fi proġett li ħajħalli żgur jekk ma għamel xejn dal-Kunsill bħal min jgħid dal-proġett se jħalli legat lil Mostin. Fil-fatt is-Sindku Mosti tkellem ukoll dwar id-deċiżjoni biex is-siġar tat-tip Ficus li hemm rotunda tal-Mosta jibqgħu f'posthom biex bekk mhux se jinqalgħu biex jitħawlu f'post ieħor fil-Mosta stess. Grech sostna li dan qed jagħmlu wara li l-Kunsill sema' lin-nies u s-siġar li hemm se jkunu inkorporati fil-proġett ta' tisbieħ li qed isir fil-pjazza minflok jitħawlu oħrajn differenti. Wara r-rispons tal-pubbliku jiena ma kelli l-ebda problema nitkellem ma' sħab il-kunsilliera li dawk ninsew il-permess li hemm ma' volja permess u jiġu integrati fil-proġett. Bil-żvantaġġi li fihom kollha jiġu integrati fil-proġett. Dak huwa case closed, is-siġar tal-Ficus se jibqgħu fil-Pjazza tal-Mosta. In-nies jridu hekk u jiġri hekk. Grech sostna dan minkejja qbil unanimu mill-kunsillieri wara li żvelat kif l-istess siġar u l-eruq tagħhom kienu qed jikkawżaw ħsarat tant li tnejn minnhom diġà kellhom jitneħħew ftit ta' żmien ilu u jiġu mħawla f'post ieħor. Xahar u nofs ilu diġà kien hemm problema bit-tnejn minnhom għax daħlu fil-ġwiebi u għamilna transplanting bil-permess tagħhom u dawn inqalgħu minħabba li kienu daħlu fil-ġiebja waħda fil-ġiebja u l-oħra kienet qed tagħmel ħsara ma' ġempi taċ-ċentru ġieviku li daw lajnihom transplantit u tħawlu fija Rakkuża li diġà f'xahar diġà qabdu u bdew jarmu. Sa dan it-tant Grech ukoll semma l-fażijiet ta' xogħol li jmiss dan il-proġett multimiljonarju. Tieni fażi tal-proġett fil-pjazza huwa il-proġett ta' 3000 metru, żona pubblika wara l-Knisja li huwa riġenerazzjoni ta' Ġnien Reġġi Ċilja sewwa illi se jkun proġett wieħed mis-16 il-proġett imħabbra mill-Prim Ministru Robert Abela ta' Project Green li dan issa din fi fażi ta' permessi. Mosta ġanna. Dak huwa dak il-proġett ta' Project Green ikun it-tieni fażi. U t-tielet fażi ikun wara li jinbena parkeġġ fil-Mosta, fil-viċin tal-Pjazza tal-Mosta. U ma jkollniex bżonn aktar il-parkeġġ ta' Biswiet il-Knisja, ikollna it-tielet fażi ta' pavimentar sewwa u riġenerazzjoni ta' dik iż-żona fejn illum hemm il-parkeġġ.